Spettaklu varjat u mżewwaq bl-aqwa talenti lokali u internazzjonali se jsellem lill-2020 u jagħti merħba lis-sena l-ġdida fil-Belt Valletta. Il-Valletta National New Year's Eve 2021 Variety Show din id-darba se jixxandar b'mod dirett fuq 3 stazzjonijiet televiżivi ewlenin, inkluż l-istazzjon 1, u se jieħu post l-avvenimenti tal-massa illi s-soltu kienu jsiru fil-Belt lejlet l-ewwel tas-sena. F'konferenza tal-aħbarijiet, iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt, Jason Mikallef, spjega illi l-Palace String Orchestra taħt id-direzzjoni ta' Ryan Polabela se żommilna kumpanija tul is-serata, grazzi wkoll għall uħud mill-aqwa mużiċisti Maltin. L-atturi familjari li s-soltu jpaxxuna bis-satira min imissu wkoll se jkollhom sem fl-ispettaklu. Is-semifinalisti ta' Britain's Got Talent, l-Embe Trio, se jkunu qed jesigwixxu f'postijiet ikoniċi fil-Belt Valletta fosthom fil-Konkatedral ta' San Ġwan u l-kummedjant famuż Ingliż Michael McIntyre ukoll se jagħti semu. Kuntent ħafna li l-istazzjonijiet lokali tat-televiżjoni ser jingħaqdu flimkien biex iwasslu da show jiena ngħid stupend minn dal-post maestus ta' Forti Santirmu bejn l-10 ta' bil-lejl lejl tas-sena u l-ewwel tas-sena. Nemmnu ħafna li t-tokki ta' nofs il-lejl se jkunu speċjali għaliex minkejja li ma għadniex kollox x'għandna fil-produzzjoni, definittivament għandna wirja impressjonanti ħafna tal-ob tan-nar mill-Port il-Kbir. Il-Ministru José Herrera qal li dan l-mod illi kif bħal-pija tal-pajjiżi madwar id-dinja Malta adattat u xorta se tilqa' sena ġdida b'tama anki minkejja ċirkostanzi li ġabet magħha l-imxija. Xorta nkunu l-qajna il-bidu ta' sena ġdida kif għandu jsir u kif isir id-dinja kollha u xorta waħda organizzajna affarijiet il-belt biex nattiraw u nirġeneraw l-ekonomija bħal street lighting, presepju tal-belt, affarijiet ta' dan ix-xorta biex xorta waħda aħna provajna nirġeneraw b'mod kawt l-ekonomija tal-belt.